Il-Gvern permess tal-Ministeru għall-Arti u l-Kultura nida proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar abbozz ta' Management Plan għal Belt Valletta bħala sit ta' Wirt Dinji tal-UNESCO sa mill-1980. Il-proċess se jibda l-erba' u jibqa' għaddej għal perjodu ta' 8 ġimgħat fejn dawk kollha interessati jistgħu jaċċessaw id-dokument ta' proposta għal Management Plan għal Belt Valletta u jibagħtu il-kummenti u s-suġġerimenti tagħhom. Il-Management Plan għal Belt Valletta huwa rekwiżit mill-UNESCO għal kull sit li jagħmel parti mill-lista tal-Wirt Dinji. Dan il-Management Plan kif abbozzat li se jkun l-ewwel Management Plan li qatt kellha l-Belt Valletta huwa maqsum fuq 7 kapitli. Bis-7 kapitlu jkun il-qafas ta' pjan ta' azzjoni għas-snin li ġejjin. Il-Management Plan se jkun qed jitratta dawk li jissejħu elementi li jaqgħu taħt id-definizzjoni ta' Outstanding Universal Values li jagħżlu lil Belt Valletta bħala wirt uniku tal-umanità. Fost dawn l-elementi hemm l-awtentiċità tal-belt, l-integrità tagħha u l-komunità beltija bil-wirt tanġibbli u intanġibbli tagħha. L-għan ta' dan il-pjan huwa li fil-waqt li tkun assigurata l-konservazzjoni u l-preservazzjoni tal-belt storika, il-belt tibqa' ċentru ħaj u vibranti ta' pajjiżna, xi ħaġa li baqgħet karatteristika tagħha sa minn meta twaqfet.